persuna normali bil-ħafna, bil-delizzi tijaj, nħob nom, nħob nsifer, nħob noħroġ bil-għaxija u kolxi kultant. Nidem ta' ftit paroli, ma jagħmel jieħu azzjoni mill-aktar fis. Nidem leali għal pajjiżu, bniedem partikolarment b'viżjoni wiesa tad-dinja. Bid-difetti li ewlenin tiegħi huma wkoll dawk li qed huma l-pregi ewlenin tiegħi. Pereżempju l-karti kollox staggered waħda dej l-oħra. Allura kullum kien ikun m'hemm li karti biex jieħu azzjoni fuqhom. Intelligenza tiegħu, ir-riċerka, ix-xogħol akademiku li jagħmel, ix-xogħol politiku li jagħmel, il-viżjoni li għandu tal-ħajja ta' madwaru, ir-relazzjonijiet mal-ħbieb tiegħu, ir-relazzjonijiet man-nies li jippreżentaw ruhom bħala qedewwa tiegħu. Dik hija interessanti ħafna pereżempju. Jien nikbi ħafna, nikbi ħafna għax n-emozjonalu biex xejn, ġifieri nara news u nikbi. Nikbi skont it-tip ta', pereżempju, niftakar reċentement żgur meta Malta rebħet mal-Armenja u ħeb xejn barra minn Malta wara li kolli 20 sena. Kbejt meta mar Gianluca għax mhux tikbi, jiena ma nikbix bil għax imdejja, ma nikbi normal bil-feħ. U bl-emozzjonijiet. Niti ġielet f'Malta. Paolo Goffa, pala eżempju, Nerik Mizzi, ġifieri mhux tal-partit tiegħi, in-nannu tiegħi, John Francis Marx. Labour Party. U li kubara li namina bak laħħabel. Kultan tek nibda xie ġakketta najta radina metal bista ħamessin ilu ġaċa ħagġa sabiħa. Għana ġa nilbisa. Mbati għajru nilbis il-man biddiċ. Kinstidinna biex umorru Ruma jiena mal-familja fil-fletti u Ruma u vintel morru fraskati xi sejja l-bot bil-karozza. U għadni lu bisejri, għadna samorru bil-karozza tiegħi. U dir karozza kien kemm taddi l-VRT, imma dir karozza żgħira, l-lum madhom xi jeżistu awto bjanki, konna għadna sitta minn nies u jista sardin fiha. Imma naħseb jiena konna minna ġurnata tal-ġend kien hemm. Naqbel fuq imma fuq issues partikolari, mhux globalment. Jiġifieri pereżempju naqbel fuq il-politika barranija. Politika barranija tal-Unjoni Ewropea komuni teħtieġ li jkun hemm vuċi waħda. U fl-istess forsi jista' jkun hemm li dan huwa punt daqsxejn kontroversjali, ma l-istess għal dak li hemm nixaqsam ma dik li jsejħu lad-difiża. Għandna jibqa' jkollna 28 armata differenti fl-Unjoni Ewropea. Naħseb fil-qasam tad-difiża, fil-qasam tal-politika Ewropea, naqbel fuq qosma oħra mhux neċessarjament. Naħseb li meta tqablu ma' stipendju normali ta' persuna normali, enormi, ma tinsix li l-paga ta' 7,000 u xi ħaġa fix-xahar qabel it-taxxi, meta tqablu ma' min jaqla 900 fix-xahar, ma' minnu pensjoni b'680, ma' minn disabilità u jaqla b'390 huwa enormi. Naturalment kollox huwa relattiv u meta tqablu mbagħad ma' min mara ta' ministru taqla 100,000, allura jiġi ftit inqas. Li ambjent internazzjonali il-ftuħ mentali, il-konfrontazzjoni ta' idejat differenti, ta' nifiltaq manis, eccetera, huwa importanti. U llum il-politika Ewropea teffettu ħafna l-ħajja ta' Malta. Naħseb inkun preżuntuż jekk kelli nagħti numru, għadna fil-bidu tal-kampanja, nittelli qas għall-barkun, hemm ħafna kandidati. Naħseb li huwa moment propizju minħabba l-klima politiku bħalissa li hawn f'Malta.
naf l-ambjent Ewropew, naħseb li naf il-mentalità wkoll tan-nies differenti tal-pajjiżi differenti, għandi l-vantaġġ li nista' nġaħġaħ b'seba' ilsna, nitkellem seba' ilsna, allura dak li jkun nista' nkellmu direttament bil-sienu u psikoloġikament dika verament tagħmel ħafna. Arnold ġamel 6 snin u nofs bħala Segretarju Ġenerali tal-European Greens fil-European Parlament, jiġifieri ħadem sew fil-qrib mal-istituzzjonijiet ta' Brussels. Meta Malta kienet qed taħdem biex tidħol effettivament fl-Ewropa, Arnold kien hemm wara l-kwinti mill-jieder, imma attiv ħafna għaliex tinsewx li meta kienu qed isiru t-taħdidiet biex Malta tidħol fl-Ewropa, Arnold kien kingpin f'dak li kien qed jiġri, kien jaf x'qed jiġri, kellu influenza fuq dak li qed jiġri, ftit jirriklamawha din il-ħaġa, ftit jgħiduha, imma hemm kien.